شتا يصير فوتبولر ما كان شيء مارادونا هنفتهمه ما كان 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 جه جه إذا صار كانتانت كمي كانتا صبيح ماندوش حيطة في السين ويدخل في الكونتروفيرسي التياترو ريالي شوف السيرة لي بور كي ريا سوري هات لك 4 سكوندي انك كتي كريتيكا انك كت نيدو شهاجة نيجاتيفة زغور التيايدا بشتهرات شهاجة طيبة منها يربح دار تي بشي رابرزنتا للمالتا في اليوروفيجن سون كونتست اما ما يدخل شيتلا دار تي لماموني دار تي لربهو U għen sunaf li għadu jħossali. Għen sunaf li għadu jħossali. Jirnexilu jirrapprezenta l-Malta f'pajjiżi oħrajn bħal-Ġappun, il-Bulgarija u ċ-Ċili. Interprete Enzo Guzmán. Kienet ħarġet xi stqarrija l-ispeċi Enzo Guzman m'għandux jirrappreżenta l-pajjiżna Malta f'dak il-pajjiż iċ-Ċili għaliex hu qed jirrappreżenta l-Malta f'pajjiż faxxist. Jilħaq bank manager fil-Kanada u hemmhekk jippreżenta programmi fuq stazzjon tar-radio u tat-televiżjoni. Buongiorno, buongiorno e buona domenica a tutti. Sono Enzo Guzman, sono io a presentarvi questo programma oggi, Festival Italiano di Giovani Lombardi. Kull xahar kien jikteb lill-Papa Giovanni Pawlu t-tieni biex Malta jkollha l-kardinal tagħha. Ikun fil-periklu li jitlef ħajtu għal tliet darbiet. Kieku baqa d-dar kien jifga. Enzo Guzman. Din il-kanzunetta kitiba Enzo Guzman fl-1975. Jisema fil-pjazza tar-Raħal. In-nies dejjem jitolbuh biex ikanta din il-kanzunetta. Iżda. Imma jgħid li ma dik isni dik bisna għandi xi 700 song fuq il-computer nista' nkantalhom jiġu tolbuni. Ma niflaħiex iżda. Għaliex? Għax ninkanta mill-1975, biex fil-35 sena. Kantajta xi għaxar darbit fil-ġimgħa l-35 sena. Dejjem ngħid nirringrazzja l-mulej l-ħares ma jsibliex post is-sena fuq l-ilek. Ngħidlu inti ħassaħu pjaċir li għadda das-snin kollu minn fuqha u baqgħu ikantawha kulħadd jafa ngħidlu. Anke tfal żgħar ikantaw miegħu meta mmorru x'imkien, you know, jgħidu kif jafuha. Kulħadd jafa ta' tliet tixju ħidu li jew nirringrazzja lill-mulej. Il-kanzunetta tal-Pjazza tar-Raħal hija bbażata fuq stejjer li kien jgħid in-nannu tiegħu. Il-kanzunetta fil-Pjazza tar-Raħal ma tkunx ta' suċċess meta tinstema l-ewwel darba. Fil-Festival tal-Folk konna rivali jiena hu. F'sentej wara xulxin, sena minnhom kellu fil-Pjazza tar-Raħal. Li hija kanzunetta li hija waħda mill-isbaħ kanzunetta Maltin. U jiena kelli t-tixa nipotija fl-istess festival. U jiena rbaħ bit-tixa nipotija. Biex tikseb il-bitzella, titolli jittuplet, tissek legu tiskija, u taqbeż daqspuret. In-nies dawri ta' qaqax, insibnet mal-arus, u taqqa kollha qajtu biex tilut fit-tex bus. Busu, busu, U kif jgħidu, fil-Pjazza tar-Raħal laqas intrefat xej, ma ħosta xej. Imma meta Enzo jitla l-Kanada? Jien rajt avviż li CHIN li huwa radio rinomat ħafna il-Kanada mhexx it-Taljani, daw kienu qed iniedu kompetizzjoni tal-kant għal diversi pajjiżi. Kulħadd ikanta bil-lingwa tiegħu. Ovvjament, il-Kanada hemm ħafna komunitajiet u kulħadd daħal bil-lingwaġġ tiegħu. Taljan, Ingliżi, Ukrainians, Austriaċi, kollox bil-Ġermaniż.
Enzo daħal għal din il-kompetizzjoni, Enzo kanta kanzonetta bil-Malti li kienet il-Pjazza tar-Raħal. Enzo ġil-ewwel. Irrebaħ best performance, l-aħjar vuċi u l-kanzonetta. Paulinu jgħidilhom diju, qatt ma kien mar skola. Jintefa' fil-forn jgħin lill-missieru qalbi l-ħmira u t-tħej. Għax ma jafx jifferma ikollu jmur għanti l-kappillan u jħarbix lu sali. Luna Malta. Ta' 17 sena Enzo jibda jaħdem il-bank u hemmhekk jiltaqa' ma' ħafna anzjani li ma jafux jiktbu isimhom. Kien jiddejja meta jagħmlulu xi salib jew xi ħaġa, għallilhom tridx nagħlimkom tiktbuh isimkom. Qalulu jissar l-età tiegħi, qalulu se noqgħod. Għannum tridu u kittibu l-um naqra kbir biex ikun jissu jenu jedru u għallum per eżempju Giuseppi Arajilo għannum ikbuħ kif għetna miru l-kom jien u ġimata għara jomet kini kollum sot kini morru u juru wilu jedru l-um issa metta terġa tiġi rrit nara l-folja kolla biblija bijom u sakkem jitalmu l-amministraturi tal-bank ipoġġu għazla ibsa u d-dimenzo ġaluħ jażel bejn il-ġob tiegħu il-bank u l-karriera tiegħu tal-kant. Fejenzo kien jagħmel show mill-10 ta' bil-ħisa sa tejta fil-ħodu u kien jieqaf tit minuti. Enzo jkollu jieqaf ikanta, iżda din ma jaċċettaħħiex. Enzo jirnexxielu jikkonvinċi lill-amministrazzjoni tal-bank li l-kant ma kienx qiegħed jaffettwalu x-xogħol tiegħu. U għal ftit ġimgħat Enzo jkompli bix-xewqa tiegħu. Waħda mill-akbar xewqat li kellu Enzo tkun li jirrappreżenta lil Malta fil-Eurovision Song Contest. Dak iż-żmien speċjalment meta kien żgħir kienet il-ħolma tiegħu li jmur Eurovision Enzo. Sena 1974, Enzo Guzman jirnexxielu jirbaħ il-Malta Song Festival kanzunetta li kiteb ukkompona hu stess. Il-kanzunetta jisima' Paċi fid-Dinja. Titta fl-1974 kienet il-rebbieħa tal-festival ta' kanzunetta Maltija Malta Song Festival dak iż-żmien. Iġib li sem ta' paċi fid-dinja, li xtiqru noddu l-opportunità ovvjament fissem kulħadd biex nawguraw l-isbaħ ħaġa li tista' tawgura l kulħadd. Il-paċi li kulħadd. Naħdu nsistu għal paċi fid-dinja, il-ġlil xejn ma jġib il-baħ tar inkwil. Rebaħ Enzo, song tiegħu kienet paċi fid-dinja, niftakar jiena wkoll kelli song jiena għal prezzisant miegħu ġejna t-tielet minn qalbi u għal xi raġuni ddeċidew li dik is-sena ma jmur ħadd, ovvjament Enzo ħadha kbira ħafna. Sena wara, fl-1975, Renato jirbaħ il-Malta Song Festival u jitla jirrappreżenta lil Malta fil-Eurovision Song Contest fl-Iżvezja bil-kanzunetta Singing This Song. Just say you had a date and your friend turned out to be late. 1976. Enzo Guzman jerġa' jieħu sehem fil-Malta Song Festival. L-arġena bdejna neħdu sehem, l-sena l-oħra morna, ovvjament, dis-sena ħanieħdu sehem ukoll. U ħadna sehem fil-festival, kribnilu song kien jisimha Sing Your Song Country Boy. Sing Your Song Country Boy, here comes freedom. U rebaħ Enzo, irbaħna l-ewwel. Ovvjament, kien eċċitat li issa ħajmur l-Eurovision. Fil-fatt, il-ħsieb oriġinali hekk kien għaliex fil-fatt. Kien tela l-Ingilterra, jirrekordja song, ġiet rekordjata uffiċjalment, ġifiri fi studios Londra, biex ikollu il-prodott finali għal Eurovision. Semmek wasanna, ġejna u Malta, nqallaw xi intoppi, ma niftakarx eżatt x'kien ġara u ħafna polemika u finalment qalu mhux ħanieħdu sehem iktar fil-Eurovision. Għattissa fil-76 sena wara f-mollu di d-dar, ma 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 Stop clear all around.
Enzo Guzman jieħu sehem 7 darbiet u qatt ma jerġa' jirbaħ. Enzo jiddeċiedi li ma jibqax jieħu sehem f'dan il-festival. Lili qaluli ħafna ġifieri ilhom jgħiduli tieħux sehem iżjed għax ma fadax żmien għan-nies bħalek u kulħadd qed jieħu pjaċir inklużi inta għax ħadd pjaċir immensament dal-festival dawn il-ħafna żgħażagħ li ġaluni nħossni għad għandi 18 sena. Jiena nħossa awtomatikament illi bażikament ma qas inħossili hu post iżjed illum il-ġurnata peress. Għaliex hemm wisq żgħażagħ qed jieħdu sehem il-maġġoranza tagħhom niġi missierhom jien biex ma ngħidx nagħmluhom xi wod minnhom. Fl-1995 Enzo jirnexxielu jitla' fil-Eurovision. Kien tela ma mhux bħala kantant, kien tela bħala ġurnalist. X'meta kont lajt il-Eurovision jiena b'Mike Spiteri, b'song tiegħu u ta' Alfred, Enzo kien xandar il-PBS u Enzo bniedem professjonali biżejjed, jiġifieri insertaw bagħtu lilu. Ma qalux marriex immur, issa l-Eurovision marriex nersaq l-MG kien jiġifieri bħala ġurnalist jirrapporta l-PBS u kien għena ħafna jiġifieri mill-iktar li seta'. L-istess sena, Enzo jirbaħ il-festival tal-kanzunetta Maltija, kanzunetta li kitebu stess u li kanta flimkien ma' John Bandi u Toni Camilleri. Intom il-bib tagħna xtarru sewwa dal-klimfin. Biex nibdew fuq nota tajba seklu 21. Minha rebda distinzjoni ta' kuluri u ta' dialett. Se nisukom bl-akbar l-ewwa u nifdu font mingħajr stallett. Għalli ton għalli għandi kanzunetta jiena intu John Bandi. Ta' min jgħid li dak iż-żmien jiena Enzo u John konna rappreżentaw programmi fuq radijiet differenti. U n-nies peress li jgħid kien breakfast show. Ta' Enzo wara hija ma' fuq stazzjon ieħor u ta' John wara l-offsinhar fuq stazzjon ieħor differenti. Kont tliet stazzjonijiet differenti. In-nies kienu jibdew fuq jisem breakfast show tiegħi. U mbagħad jirrispondu jew jagħmlu referenza għax-show tiegħi fil-show ta' Enzo. Umbat jaqdu kollox fi xo ta' Bandi. Dina li kom il-bib tijaj, rabina fu li ma' nafx, nofrulkom erba noti, biex nadulkom ftit kuraċ. Enzo ġitu di l-idea għalli għandi diska vera tajba, għalli jisima dina li kom il-bib tijaj. Għed nirreferu għassemmija, fil-fat fil-diska ta' jamlu referenza, għassemmija li għajdu għanna preżew, unbat ma ta' nispeċi għajdu proset tal-program, kienet l-ewa darba li ditt intuża dil-kelma, proset tal-program, hi. Vero proset tal-program. Wara tindaq il-kanzunetta, Enzo jitlaq fuq ix-xogħol. U meta ġejna biex jingħaddu ir-riżultati, Enzo għalli għal-ħarsin għandi xogħol, ħammur nagħmilha. U nerġa' niġi, qatlu Enzo, qatlu għandna diska tajba. Għandna ċans li nerbħu u li qed terbaħ xi ħaġa. U telaq. Jitħabru r-riżultati u l-kanzunetta ta' Enzo tirbaħ. Il-kanzunetta rebbieħa tal-Festival tal-Kanzunetta Maltija 1995 minix ħajdilkom l-ismijiet, ħanajdilkom l-isem tal-kanzunetta. Din għalikom. Kompożizzjoni u kitba Enzo Guzman. Kantaw Enzo Guzman, John Bandi u Toni Camilleri. Imma Enzo, ma jkunx hemm. Jiena John tlajna niġru fuq il-park. U Enzo ma derx, u flogu telat Carmen. Enzo, maħniex naraw magħna. Enzo. U Carmen għalet niskuża, għalet kemm u beżu la xekk kienet il-kelma. Għat marreba ħadija mi saner marreba ma għinġem. Issa xreba mux ija ta' unek. Sfortunatament, għedin tnejn maħan ixtlieta illa lix mil-ħabib tagħna u l-kompożitur tal-kanzunetta Enzo Guzman kellu iħalli teatru minħabba. Minħabba ċirkustanzi li ma kienx kontroll fuq. Eżatt. L-iskuża ta' xandi. Le, però irridu ngħidu li illi x-xogħol, ix-xogħol jitlob illi kellu jmur u kellu jmur għax-xogħol. Sfortunatament mhux qiegħed però ħanaraw kif inkantaw il-kanzunetta jiena u Toni Camilleri minn Enzo Guzman. Il-biċċa ta' Enzo kantaw entom, ok? Issa tal-lemtu għax bajtu żimgħu fuq ir-radio. Din hija Carmen, il-mara ta' Enzo. Ħal Enzo Carmen kienet taħdem il-bank u kienet ukoll tkanta. Wal darba li smajt il-Carmen tkanta fil-kanzuni Doġġi, Radio City, u għad kien tkanta sabiħ u kien meħelwa. Hawnhekk Carmen u Enzo ikantaw f'Toronto fil-Kanada. Siamo la coppia più bella del mondo e ci dispiace per gli altri che sono tristi perché non sanno più cos'è l'amore.
ma Carmen Enzo ikollu żewġ tibniet, Johanna u Greta. Meta titwielet Johanna? Meta kon ħakolli l-ewwel baby. Daħal miegħi fis-sala ta' twilta. U f'daqqa waħda kif raddem beda alla ħana qama' l-art l-soru. Għadlu uħroġ l-barra minnaw, għax iktar ħadd fixkilni mill-li ħassom ħatejni. Minkejja li jibża mid-demm, Enzo ta' spiss iħeġġeġ in-nies biex imorru jagħtu d-demm kemm mir-radju u kemm mit-televiżjoni. Nata daqqa ta' lejn il-pożizzjoni kif kienet fil-bank ta' dem il-bieraħ, kemm ingħata dem il-Maltin u kemm ħareġ dem il-bank ta' dem, l-għotja ta' dem kienet ta' 44 pinta fil-waqt li it-talba dem kienet ta' 105 pinet. U sa' nsitra jirna xiru jorganizza gruppi ta' nies biex jagħtu d-dem. Jidilli li konna fuq l-40 l-ewwel darba. Bqajna mmorru b'mod regolari, in-numru baqa' jikber, it-tieni darba kif ma niżbaljax konna fuq il-50. U saħan sitran qabizna l-100 konna darba minnhom. Tant għandu għall-qalbu loti ta' dem Enzo Guzman li saħan sitran anka diska ħareġ. L-aħjar tema soċjali. Għall-kanzunetta. Għatini pinta oħra kantata minn Enzo Guzman. L-aħjar tema soċjali, għatini pinta oħra Enzo Guzman. Għatini pinta oħra, għatini pinta oħra, ma jafux u s-sernajx, jew sakemm. Għatuni pinta oħra, għatuni pinta oħra, jimbirek minn taħdan id-demm. Min radju wkoll, Enzo jgħaddi ħafna kritika lejn is-soċjetà Maltija. U jidħol f'diversi kontroversi, anke mal-Arċisqob Giuseppe Merċieqa, iżda dwar dan nitkellmu dalwaqt. Dalwaqt nara wkoll il-bidu tal-karriera ta' Enzo Guzman li bdiet meta kellu biss 13 sena u se nintaqgħu wkoll mal-għalliema li kienet talmu fil-primarja. Ġi għandi meta kellu biss 6 snin u xahar. Dalwaqt insegwu iżjed festivals ta' barra minn Malta li ħasem fihom Enzo. Yes, true. Enzo Guzman! Unisimma u koll l-istoria ta' meta ġiju Fruit li jaħdem fil-rock opera Jesus Christ Superstar. Dal-waqt naraw kif Enzo Guzman salva l-ħajja ta' Tony Camilleri. Iżda qabel ma nifqu, naraw unisimaw li l-Enzo Guzman jimita li l-Dean Martin, Jerry Lewis, Louis Armstrong, Luciano Pavarotti, fanqas minn minuta. Dean Martin kanta xaħġa daqsik, xaħġek. My love, never cry. Have my fill, my share of whiskey. Tifta krusie, bo Jerry Lewis kanta xaħġa. And now it's tears subside. Well, I find it out. Just to think I did all that, and may I say, not in a shy way, Luciano, and more, much more than this, I did it my way. Meta Enzo kien għadu tarbija? Kien kwiet, kont taħsbu sa' jimut sa' skem kien kwiet. Poġġa fuq putruna u kol kien jorodli. Disa ta' wissu 1947. Jitwielet Lorenz Guzman, magħruf bħala Enzo. Jina u r-raġel, poġġejna ħġoġew la' għatta parsimonna nixtruħ. Dawn Henry Wanna, il-ġenituri ta' Enzo. Henry kien jirreċta u Wanna kienet tejnum fil-kostumi, għaxi kienet ħajjata taftit ħafna. Allura l-Enzo, peress li kien zaħd, dejjem jiġri magħhom, jafhom kollha daw in-nies tal-palk, naħseb minn hemmhekk bdiet l-imħabba lejn il-palk għalih. Kien iħobbu ħafna l-palk, l-Enzo ħafna ħafna. U kien hemm Patrick Meħoni għalli ħfirlu u xmiet u beda jkellu vuċi sabiħa ħafna. U baqgħi ħares li hekda għada kif omna. Għalli, ma, għalli, jina rridna ħan iċtri li
ixtiri kjoġbok għalli dak il-ħaġa li kellu etikanta bija dak il-raġel għal-gbar sib jimbix kien minn etikanta. Eċkini trugi. Għanni ma nafx faqli kellu xaħġa u bada jisma li n-nifsu u jikanta. Jina tlajt fuq, namil l-affarijiet li kien ikondi bżon nifrex u għek. Eta nżilt, għanni sibtu tama, sibtu jieħet li tidi għed nisma li n-nifsu, tu xini rugi jien. U dal-bot, tal-enemenju sabba fil-kabortek. Kellhom grampu minn fejn dan dal-qasrija minnu, kienet tagħmilu spaga u bot tagħmilu toqba ġo fih u tagħmilu da biex tapparsi bil-mikrofon da. U bada jkanta u let me go, let me go. Et ma let me go laver bil-laver. Kien jitaxa ta' noqdu nċaxfuglu, allura xi kun irid l-udjenza. Li tolbok sant'Anthony li sib il-ħwejjeġ mitlu fi. Aziza Santa Barbara, la deniulan assara, San Paulia misitana, li misema ti afmana, in te heit il veleno le fa. O mort fai tu fral in nesa. 1954. Din hija l-klassi ta' Enzo fl-iskola primarja ta' Taslima. Għal dan ir-ritratt, l-allima tpoġġi lil Enzo fin-nofs, għax kien li sar wieħed. Sal-lum din l-allima tibqa' f'qalb Enzo bħala miżva s-sallu. Da' qatt ma ġie mingħajr il-homework, qatt ma ġie tard. Darba fost l-oħrajn Enzo iġib cold fish fil-klassi u miżva s-sallu tgħid kemm tinkwieta. Għat l-Lorenz, daw fin feġibdo. Għalli mis, ħareċ raġel, għajjat li u taħom li. U jindak il-ħin inkwetajt immensament. L-għendet konx ma jxieġu xkazi, t-tfal, korroħ ħafna. Mis Vassallo, tiħu li l-Lenzo flasa tal-pulizija. Da, surġent, wara rekonta li kollox Lorenz. Għallu, daw fin minu, għallu ma lax minu, għallu ma daf. Fejjoqot u dat-tifel ħadu fil-post u ħareġ għallu inti tajtu dalgu u fiex it-tifel għallu jiva għallu konsenar miħom da għallu tajtu għamlilu għallu għamil li pjaċir il-surġent għet jgħaddi t-tifel għara għallu meta jkollok xi ħaġa għallu armija imma l-itfal tagħtihom xejn. 18 April 1960 il-karriera fil-kanta Enzo tibda minn meta kellu 13 sena u tibda minn loba. Il-mużikjeri li kien jikkonsisti f'żewġ tieqnieb elimdent li ma stand. U ikollok żewġ parteċipanti iduqulhom strofa minn kanzunetta, jitilqu jiġru minidoq il-qampina l-ewwel irid jaqta xi sema din il-kanzunetta. U jensu kull darba bdiq tagħhom kollha. L-organizzatur tal-mużikjere ikun l-attur komiku Johnny Navarro. Johnny Navarro iqabbat li l-Lenzo jkanta. Għallu titkanta għanna sajta, għallu u bdej kanta romantika. Madoffi, kienet għadha kebre pħet San Sanremo. Con l'orchestra Angelini canta Toni Dallara. Tu sei romantica, amarti un po'. Johnny Navarro ġbu ħafna kien. Min hawnhekk tibda l-karriera ta' Enzo bħala xandar. Johnny Navarro iwiet lil Enzo li se jibda jieħdu miegħu Ready Fusion. U mbagħad għamilu promis li jsejħdu fuq il-radio ma' Malta. Kien jagħmel show kun nartaħat Navarro, kellu show idaħħal u daħala miegħu u baqa' minn dik il-għan hemm, pop baqa' sejjer. F'din il-gazzetta. Naraw il-Lenzo Guzman, ta' 15 sena. Kien diġa qed jiġi rikonoxxut mill-gazzetti lokali. Sa dan it-tant, iż-żaża Enzo Guzman u Toni Camilleri jattendu l-Azzjoni Kattolika ta' Villa Skinas, f'San Gilgor ta' Sliema. Kull ma tallimna tallim minn hemmhekk, inkluż il-kant. Fl-Azzjoni Kattolika Enzo kien jieħu sehem fil-festivals. Kien jidħol għalihom il-festivals u kont jidħol għalihom il-festivals jien il-biċċa kbira kien jerbaħhom. Ta' 16 sena Enzo jispiċċa jider fuq il-television.
Enzo darba minnom kien kanta diska kien jisima Quando vedrai la mia ragazza. Quando vedo un'altra donna penso soltanto a lei. U Enzo kien għad erba ġuventu miegħu tal-età tiegħu u kantaw din id-diska u bħala lead singer u l-ħar jagħmlu l-kor. U daw l-erba' ġuventù, ġifieri mis-Sangir Gor, mill-Villa Skinas, spiċċaw fuq it-television. Allura Enzo kien hero tagħna li daw filli Enzo qed ikanta il-klabb, il-Villa Skinas, l-Enzo Kattolka. Bda waħda bdejna naraw fuq it-television ikanta. Sena 1964. Ta' 17 sena. Enzo Jusen fl-ewwel festival barra minn Malta. F'ġarre fis-qalija. Enzo jmur għal dan il-festival ma' missieru Henry. Enzo jirbaħ. Kienna xi ħaġa l-bank ġbinnija u mar ġarre miegħu illi ma' mhux. U għal-ewwel hemmhekk. Waqt l-eżamijiet dawk l-eżamijiet li kien ikollu tal-senior u matrikola u affarijiet hekk. Fl-istess sena, Enzo jispiċċa fil-qoxra tal-gwida u jibqa' jirbaħ il-festivals. Beda jidħol il-kanzoni Doġġi, rebaħ ħafna festival il-kanzoni Napolitana. Sakemm darba ikun hemm raġel iġi għall-innies biex ma jivvutawx għal Enzo. Fi Brindisi l-Italja, omm Enzo tiltaqa' ma' dan ir-raġel. Sib raġel mulaw bil-libsa off-white-ek l-Italjana. U qed qassam karti daqshekk kwarsaq ta' nhar x'inhu ma jiena. U hemm miktub non votati għall-Malteżi. Qedlu perché signori non votati għall-Malteżi? Għalli signora għalli molto bravo, għandi allora jien. Allora ta' parsi kont waħda minn għalli sai la proverbju, la karità, ma nafx inkomplija. Tibda fid-dar u battaw it-tieni. Din hija intervista li Enzo għamel l-istazzjon televiżiv tal-Kanada. Din l-intervista saret wara li Enzo rebaħ l-ewwel post Festival ġewwa Toronto. Hawnhekk Enzo qiegħed jirrakkonta kif beda l-karriera tiegħu. Kominċato da bambino nei diversi festival che si facevano, si organizzavano a Malta. Poi ho partecipato a diversi festival internazionali. Fil-liċeo, Enzo jorganizza l-festivals. Konna s-6 form uħolom li jitjam il-festival ta' kanzunetti. Dan għal-festival l-ora konna namluħ, waqt il-break ta' s-sija. Umma meta minni jgħad għal-festival, nizzinna l-lajsijun kollu ġol-ħol. F'dan il-liċeo, kien jattendi wkoll l-Arċisqof Paolo Cremona. U Enzo kien ħajru wkoll biex ikanta. Meta kont organizzajt Song Festival il-liċeo, kont ipprovajt Inħajru biex ikanta, kinkanta Filip Fjorruġo Randone, u għirda baħf dik iż-żmien, infatti. U għalli li għalli ma nixtiex naqli bilek. Ejja. Ma rridx kanta. Ftit wara li Paolo Cremona jsir Arċisqof, Enzo jiddedika lu kanzunetta. I believe for every drop of rain that falls, a flower grows. I believe that somewhere in the darkest night, a candle glows. Ma l-Arċisqof ta' qabel, Giuseppe Merċieqa, Enzo ikollu kwistjoni. Radio Calypso, il-post tax-xogħol ta' Enzo, jispiċċa jagħlaq biex jagħti spazju lil Radio Marija. U Enzo jispiċċa bla xogħol. Flimkien ma setax il-ruħ. Radio Calypso kienu xtrawh Radio Marija. U derlu li l-Knisja kellhom diġà radio tal-Knisja. L-RTK, għalli għallura da xjambuħ, għalli meta aħna oċrin ruħ spiċċajna bla xogħol, għax dawk jaħdmu bil-benefatturi, right? Ejja, ħadha naqrabi kbir, għax spiċċa ma kellux xogħlu. L-Arċisqof Merċieqa ikellem il-Lenzo. Meta raħ għallu jiddispjaċini ta' fuq dik il-biċċa li kien ġrat, l-Lenzo għallu ma, fimni ma kienx fidejja, għax daw l-affarijiet hemm ħafna. ċani l-żuli għaddu minnom. Enzo jaqal ħafna kwistjonijiet u kol dwar li l-sin Malti.
Enzo Guzman għandu ħafna għall-qalbu il-lingwa Maltija. Il-lingwa Maltija li hija xi ħaġa li kważi kważi ma jgħaddix mingħajrha u l-ħin kollu jikkoreġi fuq fejn tidħol il-lingwa Maltija, speċjalment fejn jidħol ix-xandir. Għax Enzo jemmen li aħna li nxandru għandna nxandru Malti tajjeb. Mela li xjekk aħna ħan iżbaljaw, ħajbdew jiżbaljaw anke dawk li qegħdin jisimgħuna speċi trid tagħti eżempju. Enzo huwa perfezzjonist, speċjalment fil-lingwa Maltija. Anke għalilna. U mhux l-ewwel darba għonerien. Li jgħidli pereżempju sma dik il-kelma tiġi hekk. Anke lili nkunu fil-karrozza, nkun qed ngħid xi ħaġa, għax hemm mill-isla. U nitkellmu tieħor minn band oħra kultant. Heq. Ma, mhux hekk. U jibda jispelli jilu, ngħidu għallin ikwieta sanon ara break. Ma ta' kellu xi 19 sena ntela hekk, sabbi. Imtela. Iva okej, imtela. Ija dina problema di ma jamtu, eh? Le, mhux problema. U mela ċini problema. Tajt intela, tajt intela. Anzi, ma tajx mi jgħinti, għax kun taf kemm il-problema. Ma tajx mi jgħinti. Il-verb huwa timla, ċal. Għatlek il-verb huwa timla, ċali. Ija, naf. Allura? Għatna jgħatlek ċali għax jgħak inti tajt timla, tinla flok, timla jgħin istana jgħatlek ċali. Xorta, xorta jgħadġi dak. Għatka jgħidulom il-Maltini, il-Peppin blu l-ismu għal-ċali. Xorta, ma ta' miex differenza, la' f'temna. Jena għetti firri, Enzo, ma nafxie għamni xekli, il-kom għalli li jibatli jimers. Il-bussu postajt li għatli. Ma li li jinsisti mi għajli najt pace u mux pace. Għandu raġun. Però imma bġifiri blikra, ħedifiri fissat. Enzo fissat ukoll fuq dak kollu li huwa Malti. Enzo jikteb kanzunetta dwar it-teatru Rjal. Sempliċement li naħseb li huwa xi ħaġa li jagħti fastidju kulħadd kull meta jidħol nidħlu l-belt li naraw li dak li kien probabbilment l-isbaħ monument li għad kellna fi gżir Malti jien għadu mwaqqa 55 sena wara skont dan. Ut-teatru għadu mwaqqa ilu 60 sena rbit, gvernaturi, presidenti, tant ministri kull ħatrit, kifej ilna din il-pjaga li tfakkarna sminijiet, koroħ qlil u tadbatija illi minnhom Malta ddiet, dalwaqt jibda seklu ieħor u t-tjatru ħadu. Il-kanzunetta It-Teatru ta' Enzo Guzman tirba' ħames premijiet fl-Anja tal-Poplu tal-1997. L-ewwel premju, l-aħjar interpretazzjoni, l-aħjar lirika, l-aħjar arranġament u l-aħjar tema soċjali. Mir-rebbieħ tal-festival, 22 edizzjoni, l-Anja tal-Poplu ta' din is-sena 1997, il-kanzunetta It-Teatru Enzo Guzman! Minna jidu kol il-klim il-muzika jata Enzo Guzman. Roset Enzo Guzman. Il-gvern Malti qabbad lill-arkitett Renzo Piano biex jibni t-teatru Rjal. Iżda Enzo xorta mhux kuntent? Enzo ma jaqbilx li t-teatru jkun bla saqaf. Ir-ridu kif kien it-teatru Rjal. Marridos bla sarra fit-teatru Rjal. Il-teatru Rjal kif jixtiequ Enzo ma jistax isir. Ngħidlu Enzo jasra, inti l-bambin tak xi jordni biex issalva lid-dinja. Enzo ma jsalvax id-dinja, iżda jinnex ilu jsalva ħajja ta' Tony Camilleri. Meta Enzo u Tony kienu fuq il-palki kantaw flimkien. U f'daq waħda nara l-Enzo hekk. Waqtlu xi ħaġa, ma nafx m'tkax eżatt ixatlu. Ma ġie fuqi, u jtini daqqa fuq dinnaħa hekk, imma daqqa li tefani mal-art bid-daqqa li tani, u kif jiena nieżel, kien hemm marblu ta' dawl nieżel, marblu ta' dawk l-oljien li kollu l-spotlights fuqu. U ħadni eżatti fuq dinnaħa ta' spalti, għandi l-punti għu għara ġifiri li jiexdu, li kieku Enzo ma mbuttalix rasi, dak il-ħin, l-arbu kien joħodġu f'nofs rasi. Min kea li Enzo jikritika ħafna f'dak li jiġri Malta u ma jaċċettax li kanta l-kanzunetta Pajjiż tal-Mickey Mouse. Konna wadna nejxu Pajjiż tal-Mickey Mouse. Allulu di għalik tibnija għax ma tix tkanta. Spaga
waħna l-pupazzi nimmarġjaw. Allom li, allom għaxina, ħalli nikkritika l-affarijiet li għaw, imma dik fija kollox negattiv. Jekk iġnamlu xi ħaġa biex lilna jirrispettaw. Allom jien meta nikteb xi ħaġa fuq Malta ngħid it-tajb u ngħid il-ħażin. Ma ridx jagħmel assolutament, ma milix. U mbagħad allum ma rajt il-bandi kanta. Enzo ma jaċċettax lanqas li jaħdem bħal attur fid-dram dwar Ġesu Kristu. Darba minnhom wara x-show mar wieħed Ingliż fuqu u għallu kemm ħabjaċi jisma' x-show tiegħu u jattendi għax-show tiegħu. U għallu staqsieħ jekk huwiex interessat f'parti ta' Ġesu Kristu. Enzo jinħasad għax dan l-Ingliż jgħidu se jtella dram rock dwar Ġesu Kristu. Enzo jaħseb li dak ir-raġel kien fis-sakra u ma jaċċettax l-offerta tiegħu. Iżda meta kien tartwis, Enzo jinduna li dak ir-raġel Ingliż kien Tim Rice, il-bniedem li kiteb il-lirika tal-musical popolari Jesus Christ Superstar. Kien hemm il-possibilità li dan Enzo kien ikun l-istar ta' Jesus Christ Superstar. Enzo jħossem f'diversi musicals Maltin. Iżda dwar dan nitkellmu dal-waqt. Dal-waqt ukoll naraw littri li Enzo bat lill-Papa Ġwan Pawlu t-tieni u l-Papa Benedettu 16. Dal-waqt insiru nafu l-istorja ta' meta Enzo waqa' ġo tappira. Bej li kien id-dlam, bej li kien. U ma rajtux iktar, edda fejn mar sparixxa. Dal-waqt insiru nafu ukoll dwar il-marda li ħakmet lill-Enzo. Iżda qabel ma nifqu, insiru nafu xi jgħid Enzo lill-ommu meta darba jaqba ta' tkanta fil-bitħa. Dejt inkanta dik, oh yes, we will make love. Da' ġin, għaddi ma tafx inti tgħid, qed x'in ngħid il għaddi pasta żgħata ta'. Għaddu x'qed nagħmel il-mużika, għaddi dik pasta, għaddi kif ma tafx we will make love, għaddi. Għaddi għaddi għandek li t-tfal. Għal paċenza. Il-biografija ta' Enzo Guzman tkompli dal-waqt. Signor padrone. Sena 2003. Johanna Guzman, it-tifla l-kbira ta' Enzo, tkun waħda mis-semi finalisti għal-Malta Song for Europe. Your real climb gets harder as the weeks and months roll by. Dan Diego, in-nepoti ta' Enzo. Ta' erba' snin Diego diġa qiegħed jitħajjar għall-kant. It-tfal u n-nepotijiet ta' Enzo jinsabu kollha il-Kanada. Joqgħod jollihom fuq spalli mistu s-saqaf. Meta mmur jiena, x'taħseb li jagħmlu? Jiġu tidi. Hi, hi. Mhux welcome tagħna għandna. Where is Nannu? Ezzif, najdilom, where is Nannu? Tell me, why do you have to leave him behind? Why doesn't he come with you? Najdilom, because he has to make some money, najdilom. Xejn, u meta jiġiju, jietilaw sparati fuq. Kif iħabtu l-bib ta' barra u niftħilom, mux xelaw Nanna. Sparati għal-ħdeħ. Enzo, jiena ngħid li huwa maqsum fit-tnej. Maqsum fit-tnej, qalbu maqsuma fit-tnej. Għandu qalb li qiegħda Malta u qalb li qiegħda l-Kanada. Fil-Kanada Enzo jieħu sem fit-teleton, maratona twila ta' karità. Anke f'Malta Enzo, kull sena jieħu sem fl-istrina. Saħan zidra, fl-2003 għamel maratona ta' 9 sigħat ta' kant bla waqfin. Dan Enzo li besta Tina Turner, waqt l-istrina. Għatu għaxem ħafna fil-sof. Enzo jagħmel spettakli ta' karità għal tfal il-tiema
u wkoll għad-dar tal-Providenza. Sa' iżittra Monsinjur Michela Zoppardi kitiblu ittra tal-ingrazzjament u kitiblu wkoll biex inkoraġġi jkompli jagħmel iżjed karità. Ajna kont ix-xurtijat u onorat il-ħedimt minn xi 50 sena ilu ma' Monsinjur Zoppardi kemm Malta kif ukoll il-Kanada. Darba mir-radio Enzo irnexxielu jiġbor il-fondi għall-wheelchair. U f'kemmili ngħidlek, mhux għall-wheelchair wieħed kienu ġabru flus, kienu ġabru għal xi tlieta jew erba' wheelchairs. Mill-1994 Enzo jagħmel snin twal kull xahar jikteb lil Papa Ġwanni Pawlu t-tieni u lil Papa Benedettu 16 biex Malta jkollha l-kardinal tagħha. 18 frar 2012 Monsinjur Prospero Grek jinħatar kardinal mill-Papa Benedettu 16. Iżda Enzo mhux kuntent. Jerġa' jikteb lil Papa Benedettu 16 biex jagħti dritt tal-vot lill-kardinal Malti għal meta jkun se jinħatar Papa ġdid. Iżda Enzo mhux dejjem jikkritika biss. Meta jikkritika xi ħaġa ħażina jew li tkun tista' ssir aħjar, ma jsemmix ismijiet Enzo, jsemmi l-fatt u jgħid pereżempju dik opinjoni tiegħi tajt ma setax għamlu hekk jew hekk u hekk. Imma meta jkun xi ħaġa pożittiva, isemmi u jċaxpulhom jibda jitprosit, prosit, jibda jikkantaw insomma prosit. Enzo wkoll jiġi kritikat. Sena 1994. Waqt spettaklu, Enzo jiċċajta dwar l-istazzjonijiet tal-partitu tal-Knisja. Ħadd libes il-qomos blu, jeans blu, li setta taħt blu, ingravati blu, żraben blu. It-toroq kollha ħamrana wara x-xieda tar-ram tar-ramel li għamlet fid-deżert. Una għer l-luf gbar ta' għaddima ta' tarza daħlin sparati għal ġurnata bizla ta' xor kolla lepsin il-boiler su s-homon. Manġlu bene kodin. Lini għal buċi ta' radio ta' Malta Kattolika. Enzo jaqla ħasla u jiġi akkużat li b'limitazzjoni tiegħu jgħat jagħmel il-ħsara. Il-kritiċi jigdbu li Enzo jmissu jistri. Iżda f'dak l-istess spettaklu, l-annej popolari Malti Franz Baldacchino l-Budaj jagħmel l-ewwel dehra tiegħu fuq il-palk waqt kunċert. Bis-saħħa ta' Enzo Guzman. Se nippruvaw nagħmlu lejla. Wieħed minn tal-ewwel li daq il-kanzunet Maltinek mhux l-ewwel wieħed. Meta għandek kantant qed idoq kanzunetta ta' kantant kompetitur miegħu ma jagħmilx kulħadd dik ta'. Ma jagħmilx kulħadd. Kieku ma kienx għal Enzo, jiena l-arbaħt b'kotiet u l-arbaħt bil għax hu kien li jiġġenni nifrita nikdeb xi song għall-festival. Enzo. Jitlob il-dawk il-kantanti li mand kollux id-diski tagħhom biex jibatuhom u ħajdoqhom ta' kantanti kompetituri miegħu. Enzo ma jippreżentax biss programmi fuq ir-radju. Iżda preżenta wkoll programmi fuq televiżjoni bħal Lodwa Tajba fuq Television Malta, Familja Net fuq Net Television u bejn il-Basla u Oxrita fuq One Television. U kien programm li fih kien jissidan il-kulħadd Enzo, m'hemmx dak għax ma partit jew ma partit jew il-kulħadd. Ħaġa li naħseb illi anki għamlit li ħafna jdewwa kien il-fatt li jena l-ewwel għamil żmien nappreżenta fuq il-Super One kif fil-bidunet kelli programm bejn il-Basla u Oxrita u mbagħad ippreżentajt ukoll il-breakfast show għax żmien fil-97 dak iż-żmien li għamilna l-kunċert. Allura, bażikament dawk li huma ta' kulur blu bil-Malti Nazzjonalisti, dawma remmek, baħs jistri. Mor tagħmel taħaddiex jien nagħmel programm hemmhekk. Wara ftit ta' snin, offrew li ġeb, offrew li ġob biex imur radio 101 u net, u baduni ta' maħalora. Meta darba kien fil-kumpless ta' One Television li l-Enzo jamlu l-uċajta. Konna minni l-uċajta goffan. Mux kellek si tajt ma' xaħt, Enzo, somma mux għalik tax, għawnek bil-ġimma snajlek, Konna fu li Enzo għadu kif xtara karozza ġdida, kien ferħan ħafna. Karozza minn daw il-goffi Amerikani. U meta parkja fil-parking tal-kumpless ta' l-Marsa, għamnilu taħt il-karozza il-magna li tipproduċi d-duħan dik li tisejħ smoke machine. Lil Enzo jbellawilu li taħt il-karozza tiegħu ikun hemm bomba.
li jendom ċit leċjon kull darba l-inkun se nistarti għal-karozza nibda nibżali se nisma' bum. Tan ħadha bikbira beda jereċ l-araq xaqal li meta batednilu li ċajta ma riċemmel li għal ċajta. Imma ħadha b'ċajta ma taġvin. Lil-Enzo jagħmlulu kendit kamera oħra. Din id-darba waqt il-ħin tax-xogħol. Qed inkanta f'Lukanda fejn kien hemm nita jruħu whatever. U mal-ewwel kanzonetta mal-ewwel bdew tnej quddiemi, ħafna fl-ixken quddiemhom li ħsibthom veru fis-sakra, jajruni, jinsultawni, saffru, jagħmlu ħossa biex ma ngħidix il-kelma purita bil-Malti, insomma, u jiena bdejt inkellem. Kellimthom normali lill-udjenza, kellimthom bl-Ingliż, ma bdejt nitkellem bl-Ingliż, qalu li għax titkellem bl-Ingliż, aħna qegħdin Malta, u sabaħ dalam baqgħu għaddejn hekk. Ħin minnhom qal li min kien wieħed mill-atturi kantana waħda tal-Miliet, dak kien f'nofs Lulju. Gustuż! Jien għatlu dispjaċini f'Lulju mhux se nkanta song tal-Miliet. Qal li mela ħan kanta jien. Qambel wieqaf beda jkantu. Dak il-ħin jiena dort fuq l-udjenza u għattilhom isma'. Jien I tried my best, for 3/4 hour I can't carry on. Next week we'll give you a full show. Utlaqt, uħriċt. Enzo ma juħuġ għoz din iċċajta u jinsisti ma l-producer tal-program li ċċajta ma tixxandarx. Jien t-satorija t-bżax. Jekk inti t-tini permess, jien ma s-satorija. Jien jiddispjaċi nax t-tini fuq il-post tax-xogħol. Għax kieku ċajta nħu għadha bil-qalb kollha biex ħadd tal-karozza. Imma Enzo, ċajta fuq il-post tax-xogħol, jagħmilha. Darba konna f'dar restaurant fejn kien ikanta. U kien hemm ħabiba tiegħu li kienet taħdem receptionist. Receptionist fil-night club. Naqabad erba' friket u erba' skiken, għamelhom ġo napkin u tefaħħomla fil-handbag. U ftiegħu ma' security biex hu ħirġa' jfittxula fil-basket. U ngħidlek, ġennilha kien ġie. Dan Enzo Guzman fil-film L-Om Ħatja ta' Elio Lombardi. Mela l-għenni ġibil għal-kolla. Tajt li fejn għek joġbu? Enzo jirreċta u kol fi Dream. L-ewwel rock opera Maltija. Enzo jkollu parti principali u jitallem il-parti fi tliet ġimgħat. Wara il-kantant liħor iddeċida li ma jridx jieħu sehem. Enzo jirreċta u kol fil-musicals u li tidna n-navenut fl-Amerika. L-arusa tal-mosta. Sallu dawk il-qawwiet pagani. U taħt tliet saltniet fejn interpreta lil Mikiel Anton Vassalli. Ħadd mu se jirba' il-ġid jekk ma jkunx lest għall-uġid biex neħilsu l-art nam il-ġud. Nixxuttaw għajnejna mitbu. Qatt ma tkun rajtu jirrexta qabel, x'inti tkun tafu bħala kantant il-Enzo Guzman. Però mbagħad tara on stage qed jirrexta, tgħid da attur ukoll. Lajpa timur u jgħid minn taħt għajnejna. Huwa vera bniedem professjonali. Jistudjom l-affarijiet li ttieħ u għandu għajna d-dettal ħafna jidħol fija l-parti, mhux kemm ikanta l-kanzunetta u qed jaqra l-kliem jinterpretu wkoll mhux kantant biss. Anke meta jkanta kanzunetti dedikati lil Martu Carmen, Enzo jidħol sew fil-parti. Waħda mill-kanzunetti li Enzo jiddedika lil Carmen jisima' Fis-sewwa jew fid-dnew. Hemm il-maturità ta' bniedma illi jexxed dejjem fl-onestà. U meta jalaq liċċed. Darba meta żewġna insomma kont pregnant jiena niftakar u kellna l-berde jew xi ħaġa u morna niklu. Uħa il-gambli da. U sa kemm wasalna d-dar kon noqogħdu ħalluqa dak iż-żmien, qalli qed inħoss. Il-ħanek jintefaħ li, okej, qed imur xrob l-ilma, wara ftit qed inħoss anke griżma jintefħu li wara ftit isnaqas nista' nieħu nifs. Enzo jmur l-emerġenza u t-tabib jgħidlu li huwa allerġiku għall-gambli u li seta' jmut. Kieku baqa' d-dar kien jifga. Enzo seta' jitlef ħajtu għal darb oħra. Li kien ġara
immaġinaw triq Sant'Anna l-Furjana b'dak il-buxis fin-nofsek. Jiena mort innaħal-ora, samt kienet nisla ħafna xita, kien hemm gelgul għaddejta Elma, u minn Central Strip għall-oħra, iddeċidejt naqbeż biex ma niġix ġol Ilma. Kif qbist insib manhole miftuħa u qed niżel ġol. Sena 2009. Enzo Guzman imur jagħmel check-up. Tabib qallu għandek kanser, żewġ naħat tal-prostata. Il-Marelli, aħna bqajna ċċassati. Għamel l-operazzjoni għall-ewwel inkwieta u ma ifimni he got over the shock, mbagħad nagħmlu li hemm bżonn u tfal għamlu lu kuraġġ ukoll aħna kollha minni lu kuraġġ. Wara tliet xhur li saret l-operazzjoni, Enzo jħossu aħjar. Snin qabel, Mr. Enzo, Henry kienet ukoll missitu din il-marda. Kieċejn illi ħalla mal-karozza missier qabel ħallina sentejn ilu u nħossni fiex intiegħu ħafna kull darba li nuża u għal ħares nitlifa. Henry Guzman kien rikoverat fl-Isptar Paolo Boffa. U kull jum, u kull ħin, u kull mument kien jiġi jaraħ. U nkaħutu wkoll tal-ġifieri. Imbagħad meta miet, dak tal-bib li tella dik l-injam hemm biex jidħu l-karozzi. Għalli minnaw, konna niġbruħ id-denzo u ħireġ minn Boffa kuljum bil-bikki li kien jibki. Iżda Enzo jibqa' jferraħ in-nies f'Malta u madwar id-dinja. Il-Kanada, il-Bulgarija, il-Ġappun, l-Eġittu, iċ-Ċili, l-Italja u l-Awstralja fost l-oħrajn. Millana, l-avukat tal-karozzi, għal-rock and roll. Mill-opera, għal-romanticizmu. Mill-pjazza tar-raħal, għal-medalja l-qadi tar-Repubblika. Awtur ta' iżjed minn 50 kanzunetta. Rebbieħ ta' iżjed minn 20 festival f'Malta u barra. Aktar minn 45 sena ta' xandir u 50 sena ta' kant. Enzo Guzman. Enzo, bniedem ta' qalb ta' deb, intelligenti u nervus. Stenna di clavsa dai dek il fiamma dalim habba di shal fainek adni ni tama di a disipri nerja ulura lei nisni con nasibu paci falna bisiek in fin sul sul sin adni hosni a tem scopal haia flimki ragionita al fein in har sul putti e voglio bene.